Mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea Malta kienet l-inqas pajjiż li żied fil-prezz tal-fuel dan minn meta ftit ta' xhur ilu l-prezz internazzjonali taż-żejt sploda bi 32%. L-istatistika li kkonfermat dan kienet ippubblikata mill-Kummissjoni Ewropea. Minn tmiem Settembru f'Malta l-prezzijiet tal-fuel żdiedu għall-ewwel darba din il-ġimgħa b'4 ċenteżmi. Iżda fl-Unjoni Ewropea kien hemm żieda medja ta' 8 ċenteżmi fil-prezz tal-petrol u żieda medja ta' 10 ċenteżmi fil-prezz tad-diesel. L-aħħar statistika tal-Kummissjoni Ewropea turi li l-prezz tal-petrol f'Malta huwa 6 ċenteżmi inqas mill-medja Ewropea u orħos minn dak li jħallsu madwar 346 miljun ċittadin Ewropew. L-istess distak jeżisti fil-prezz tad-diesel. Dan ifisser li ċittadini f'pajjiżna qed iħallsu prezz tad-diesel inqas minn dak li jħallsu 361 miljun ċittadin Ewropew. Fi-stqarrija tal-Ministeru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru ingħad li din l-istatistika tikkonferma li fl-aħħar 3 xhur il-prezz tal-fuel f'pajjiżna żdied bin-nofs tal-medja Ewropea wara li raħas 11-il darba tul din il-leġislatura. Fakkar ukoll kif b'kuntrast fi żmien gvern preċedenti, il-prezz tal-fuel f'pajjiżna kien żdied bid-doppju tal-medja Ewropea wara li jola għal aktar minn 20 darba. Il-Ministeru fakkar li kien għal kap tal-Oppożizzjoni illum żdiedu wkoll il-kontijiet tad-dawl u l-ilma kif ġara f'pajjiżi oħra bħal Spanja, Ċipru u l-Iżvezja. F'Malta baqgħu irħas biss għax il-gvern neħa dipendenza fuq il-heavy fuel oil u mexa lejn il-qalba għal gass li l-Oppożizzjoni hija kontrija temm jgħid il-Ministeru.